Ftehim bejn il-Gvern u l-Assoċjazzjoni tal-Iskel Indipendenti l-ISA se jissarraf f'investiment dirett fl-istudent ta' kważi 27 miljon euro. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet minn Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima wara li kien qbil fil-Kabinett it-tlieta filgħodu. Ingħad li l-anta dan il-ftehim se jassigura stabilità fis-settur hekk kif ftit ta' xhur ilu l-Assoċjazzjoni tal-Iskel Indipendenti kienet għamlet kuntatt mal-Gvern biex tesprimi it-tħassib tagħha dwar iż-żieda sinifikanti u abnormali fil-miżati li l-ġenituri li għandhom it-tfal fl-iskel indipendenti kienu se jibdew iħabtu wiċċhom magħhom mill-bidu tas-sena skolastika li ġejja. Din iż-żieda fil-miżati hija attribwita għall-aġġustamenti riċenti fis-salarji taħt il-ftehim settorjali innegozjat mal-MUT li jkopri l-edukaturi tas-settur pubbliku. Permezz tal-ftehim il-ġdid, il-Gvern issa se jagħti din l-għajnuna sinifikanti lill-iskel indipendenti biex jiġi assigurat li l-ġenituri in kwistjoni ma jħabtux wiċċhom ma' żieda qawwija fil-miżati tagħhom. Il-ftehim ikopri l-allowance ta' darba li ngħatat fil-ftehim settorjali ta' 1000 euro lil kull edukatur u anke l-allowance ta' 1000 euro li ngħatat lill edukaturi fil-primarja. Ikopri wkoll retrati kollha dovuti permezz tal-ftehim settorjali l-edukaturi blura minn Jannar tas-sena l-oħra waqt li se jkun hemm ukoll żieda sostanzjali per capita tal-iskel indipendenti fuq 5 snin. Dwar dan il-ftehim tkellimna ma' membru mill-Assoċjazzjoni ISA. Hija assistenza kbira li bekk sa tagħti sens ta' parità lill-edukaturi fis-settur tagħna kif ukoll mhix se taqqal lill-ġenituri tal-istudenti tagħna. Ovvjament mingħajr din l-assistenza kien se jkun hemm qabża enormi fil-miżati tal-ġenituri li jħallsu l-ġenituri fl-iskejjel tagħna. Il-Ministru Grima qal li b'dan il-ftehim il-Gvern qed juri bil-fatti li rridu l-aqwa ambjent edukattiv għal uliedna f'pajjiżna. F'dal-każ għandek iktar minn 8000 tifel u tifla li jattendu l-iskejjel indipendenti u ridna propju nassiguraw illi l-ġenituri ta' daw it-tfal ma jiffaċċawx ma' wiċċhom kontijiet illi jolew b'mod sproporzjonat, illi jolew b'mod abnormali. L-ewwel previżjonijiet li kellna kienu illi kull tifel kien ħajkollu kont marbut miegħu ta' aktar minn 1100 euro marbuta mar-retrati tal-edukaturi, kif ukoll żieda fil-miżati illi jirċievu bżieda ta' 24%.